Mal-1300 tifel u tifla se jgawdu minn skema ġdida li se tara occupational therapists fil-privat jidħlu fi ftehim mal-gvern biex joffru s-servizzi tagħhom lit-tfal li qegħdin fil-lista ta' stennija għal dan is-servizz. Id-detalji ta' din l-iskema ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet mid-Deputant Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn u l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli. Ġi spjegat kif minħabba l-pandemija u anki azzjonijiet industrijali li kienu tieħdu mill-UHM, tfal li għandhom aktar minn sena u nofs iridu jistennew madwar 10 xhur biex jieħdu is-servizz. Iż-żmien ta' stennija tfal ta' taħt is-sena u nofs huwa ta' xarejn. Din l-iskema se tassigura li tfal fuq il-lista ta' stennija jieħdu s-servizz bla ħlas minn kliniċi oħra minflok fl-isptarijiet tal-gvern. L-occupational therapists li jaħdmu fil-privat jgħoddu għal madwar 50 u dawn jistgħu japplikaw biex jagħtu servizz lill-pazjenti ta' Mater Dei u jħallas għalihom il-gvern. Aħna din naraw li l-lista ta' stennija allura tiffoka fuq it-tfal bejn sena u 5 snin. Li tajjeb li ngħidu li madwar 95% minnhom għandhom bżonn interventi li jkunu regolari kull ġimagħtejn jew inkella kull 3 ġimgħat. U allura huwa kruċjali li t-tfal naqbduhom f'età bikrija ħafna biex ma jitilfux dawk ix-xhur li huma kruċjali biex aħna nkunu jistgħu jieħdu dawk terapiji li jkollhom bżonn. Il-Ministru tas-Saħħa semma x-xogħol li sar fl-aħħar xhur biex il-lista ta' stennija għal diversi servizzi jerġgħu jonqsu minħabba li kien hemm xi dewmien kawża tal-pandemija. Fost l-aktar servizzi li rkupraw mill-ħin ta' stennija hemm dawk ta' operazzjonijiet skedati, MRIs, servizzi ta' kura ta' saħħa mentali fil-komunità u testijiet tal-mammograms u smear tests.